26 ta' Mejju, San Filippo Neri, saċerdot, għex bejn l-1515 u l-1595. San Filippo twieled f'Firenze, l-Italja, meta kellu 5 snin tilef lil ommu, iżda hu u żewġ ħutu l-oħra ġew imrobbija f'Ozza mit-tieni mara ta' missieru. Sa minn meta kien għadu żgħir kellu dispożizzjonijiet tant ħelwin li kienu jsejħulu it-twajjeb Pippo Buono. Ta' 18-il sena mar f'San Ġermano qrib Ruma jaħdem ma' kuġinuh li kien negozjant sinjur kbir. Filippu kien tant ħabriki li kuġinuh xtaqu jieħu n-negozju f'idejh, iżda hu imqanqal minn ħerqa li jgħix faqda akbar ma' Ġesu ħalla n-negozju u kollox u mar Ruma. Hemm iltaqa' ma' wieħed li taħ kamra fejn joqgħod u x'jiekol kuljum, bil-patt li jedukalu iż-żewġ uliedu. Dan f'din il-ħajja għal 17-il sena, imma fl-istess żmien studja l-filosofija mad-Dominikani u t-teoloġija mal-Agostinjani u kien ukoll jiġbor xi żgħażagħ miegħu biex flimkien jitolbu, jistudjaw ir-reliġjon, iżuru l-isptarijiet u jagħmlu atti oħra ta' karità. Fis-sena 1548 bl-għajnuna tal-konfessur tiegħu Persiano Rossa waqqaf il-Fratellanza tat-Trinità li l-membri tagħha kienu lajċi u kienu jieħdu ħsieb il-Pellegrini u l-Morda l-aktar fl-isptar tat-Trinità dei Pellegrini. Kien ukoll jgħaddi s-sigħat jitlob anki bil-lejl l-aktar fil-katakombi ta' San Bastjan. Fit-23 ta' Mejju tas-sena 1551 ta' 36 sena ġie ordinat Assis. Ħalla dik il-kamra li kien joqgħod fiha u mar jgħix fil-Presbiterju ta' San Ġilormu Madun Rossa u assisin oħra li kienu jgħixu bil-karità. Huwa intefa' għall-appostolat billi filgħodu kien jaddih fil-konfessinarju u fil-għaxija kien ilaqqa n-nies biex jitolbu, ikantaw u jitkellmu fuq il-ħwejjeġ tar-ruħ. Kien ukoll jorganizza pellegrinaġġi għal knejjes u katakombi biex isaħħaħ il-fidi ta' dawk li kienu jmorru miegħu. Fis-sena 1558 bena oratorju u fih kien ilaqqa n-nies għat-talb u l-konferenzi. Hemmhekk waqqaf il-kongregazzjoni tal-Oratorjani li x-xogħol prinċipali tal-membri tagħha kien li jsaħħaħ in-nies fil-fidi tagħhom. Il-kongregazzjoni ħadet forma kanonika fil-1575 u ġiet approvata mill-Papa Grigor XIII fl-1583 bil-Knisja ta' Santa Marija in Vellicjala bħala Knisja tal-Każa Madre tagħha, imma San Filippu ħassib li jibni mill-ġdid din l-istess knisja li għalhekk bdiet tissejjaħ il-Knisja l-ġdida, Chiesa Nova, kif għadha tissejjaħ sal-lum. San Filippu miet ta' 80 sena nhar il-festa ta' Corpus Domini fis-26 ta' Mejju tas-sena 1595 u ġie ikkanonizzat mill-Papa Grigor 14 flimkien ma' Sant Ignazju minn Loyola, San Franġisk Saverju, Santa Teresa u San Sidoru ta' Madrid. Il-ġisem tiegħu jinsab meqjum fil-Chiesa Nuova ta' Santa Marija in Vallicella tal-Patrijiet Oratorjani ġewwa Ruma. Bir-raġun dan il-qaddis kbir baqa' jissejjaħ l-Apostlu ta' Ruma. It-tqassis ifisser li wieħed iħammeġ lill-ieħor, min iqassas iħammeġ, jeqret il-fama, il-ħajja, ħafna drabi mingħajr ebda raġuni valida u bin-nuqqas ta' verità. Minflok ma nfittxu li niċċaraw l-affarijiet, għalina u aktar komdu nqassu, nkissru il-fama tal-ieħor. Teżisti storja fil-ħajja ta' San Filippo Neri li għandha x'tallimna bil-bosta dwar it-tqassis. Lil waħda mara li kienet qasset fuq ħaddieħor bħala penitenza il-qaddis kien qalilha biex tnittef tiġieġa tferrex ir-rix mat-triq
u mbagħad terġa' tiġborhom. Impossibbli weġbitu, it-tqassis li lil din l-istorja jiġbaħ. Fl-udjenza tas-6 ta' Ġunju tas-sena 2018, il-Papa Franġisku jgħid li waqt il-quddiesa aħna nagħtu l-paċi lil xulxin. Dan ifisser armonija, ifisser imħabba bejnietna, ifisser paċi. Imma mbagħad x'jiġri? Noħorġu u nibdew insektku fuq l-oħrajn, inqaxxru lill-oħrajn. Jibda tqassis u tqassis huwa gwerra. Dan mhux sew. Jekk aħna rċevejna s-sinjal tal-paċi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, irridu nkunu rġiel u nisa ta' paċi u mhux neqirdu bil-sienna il-paċi li niseġ l-Ispirtu Santu. Imsejken Spirtu Santu x'biċċa xogħol għandu magħna b'dan il-vizzju ta' tqassis. Aħsbu sewwa it-tqassis u t-sektsik mhuwiex opra tal-Ispirtu Santu, mhuwiex opra tal-għaqda tal-Knisja, it-tqassis jeqred dak li għamel Alla. Imma nitlobkom, ejja nieqfu nqassu fuq xulxin. Il-Papa Franġisku fil-21 ta' Deċembru tas-sena 2017 saħansitra isostni li min iqassas hu terrorista għax jagħmel bħat terroristi, jitfa' bomba, jitlaq, il-bomba tisplodi u tagħmel ħsara lil ħaddieħor bl-ilsien dik il-bomba. Tamlux terrorizmu, tamlux it-terrorizmu tal-paroli, ta' tqassis jekk joġobkom. Din hija t-tielet kelma li qed tiġini f'moħħi. Forsi xi ħadd jista' jgħid li Padre, tieni parir, kif nistgħu nagħmlu biex ma nqassux fuq l-oħrajn? Ikdem il-sienek, żgur li inta faħlek imma tkun għamilt ħaġa tajba għax ma qasqasx. It-tqassis anke minn persuna li suppost jagħtu eżempju u ma jagħtuhx. U ta' min jaqaf jimmedita bis-serjetà dwar dak li tgħidilna il-kelma ta' Alla dwar l-użu tal-ilsien f'Ġagbu kapitlu 3 versi minn 3 sa 12. Aħna inqedu lil ġim fħal iżwiemel biex naħkmuhom u bih immexxu ġismu kollu. Ħarsu wkoll lejn il-bastimenti qatt li jkunu kbar u jimxu mal-irjieħ qawwija naqra ta' tmun idawwarhom fejn irid it-tumier. Hekk ukoll l-ilsien huwa biċċa ċkejkna fil-ġisem imma jista' jiftaħar li jagħmel ħwejjeġ kbar. Ara, ftit nar jista' jqabdlek foresta sħiħa u l-ilsien huwa nar. Huwa dinja ta' ħażen fost il-membri ta' ġisimna. Imniġġes il-ġisem kollu u jkebbes ir-ritmu tal-ħajja u n-nifsu imkebbes mill-infern. Kull xorta ta' bejjem huwa safar, kull xorta ta' bejjem li jitkaxkru mal-art u taħut, dawn kienu huma immansati mill-bniedem. Iżda ħadd ma għandu ħila jimmansa l-ilsien. Kollu deni, kollu kwiet, mimli velenu li jġib il-mewt. Bih aħna imbirku lil-mulej, lil-missirna u bih nisħtu lil-bnedmin ġbija ta' Alla. Min il-sin wieħed joħroġ il-barka u s-seħta, dan m'għandux ikun ħuti. Jaqgħu jista' jnixxi ilma ħelu u ilma salmastru mill-istess sajn u ħuti. Tista' s-siġġa tat-tin tagħmel iż-żebbuġ, tista' d-dilja tagħmel it-tin. L-ilma mielaħ ma jsirx ilma ħelu. U int, toqgħod attenta xi kliem joħroġ minn fommok. Tagħmel ħiltek kollha biex ma tqasqas fuq in-nies jew tingħaqad ma' min jagħmel dan. Jirnexxielek minflok issib, tapprezza u titkellem dwar is-sabiħ u t-tajjeb li tara f'dawk ta' madwarek. Talba. O Alla, indejjem u f'kull żmien tolli l-qaddejja fidili tiegħek fil-glorja tal-qaddisin. Fit-tiba tiegħek għatina li aħna nitħeġġu b'dak in-nar tal-Ispirtu Santu li bih tkebsed b'mod tal-għaġeb
il-qalb ta' San Filippu Neri. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.